Bonġu kulħadd. Qabel xejn nispera li tinsabu tajbin dalgħodu. Wasal ukoll il-jum tal-10 ta' Diċembru. 10 ta' Diċembru li hija sinonima mal-data li biha bħallum 3 snin ftaħna dan il-proġett. Il-proġett Antonello Sports Blog. Illum, 3 snin wara, inħoss illi dan il-proġett jinsab b'saħħtu iżjed minn qatt qabel, b'diversi kollaborazzjonijiet. Ngħidilkom biss illi matul din is-sena bdejna bis-saħħa ta' din il-paġna, pereżempju, il-Moviment Velocity Esports Racing, li huwa l-moviment tal-esports tal-Formula 1. Tħallna wkoll f'kollaborazzjonijiet bħal huma ma' Ejjabet, kif ukoll mal-ġurnal Roti fejn fiha għandna tista' tgħid paġna kull ħarġa u ta' dan nixtieq nirringrazzja wkoll il-diriġenti sew ta' Roti u sew ta' Ejjabet tal-li wkoll aċċettaw li nibdew dan il-proġetti kollha flimkien. Fl-aħħar, però, u mhux l-inqas, l-ikbar grazzi nixtieq intija lilkom. Lilkom l-2300 u passa nies illi tillajkjaw din il-paġna, issegwuha fuq il-medja soċjali kollha tagħna, YouTube bil-video logs relatati ma' lobit tal-Inter u tlieq tal-Formula 1, is-sit uffiċjali tagħna fejn fih ta' kuljum qegħdin jitilgħu diversi aħbarijiet li hemmnuni jieħdu ħafna ħin, jieħdu ħafna sagrifiċċju, iżda is-sodisfazzjon hemm qiegħed li fil-ftit tagħna qegħdin nippruvaw ukoll nagħmlu xi ħaġa biex inżommu il-pubbliku sportiv Malti informat b'dak kollu li qed jiġri u anke wkoll b'xi ftit kummenti iva forsi li xaqilbu lejn naħat partikolari li huma naħat li nżommuhom jien għax wara kollox jiena partitarju, iżda ukoll huma frott il-passjoni illi jien għandi wkoll għad diversi sports insegwi partikolarment il-futbol, il-Formula 1 u d-darts. Bla ma ninsew mbagħad il-ftit sessjonijiet ta' live gaming li nagħmlu meta inkun jien illi nidħol fl-azzjoni b'mod interattiv bid-diversi logħbiet, partikolarment il-logħba tal-Formula 1 li iktar qed nużaw u l-logħba ta' Captain Tsubasa, il-famuża Ollie Benji. Biss ma ħnissa nifqgħu f'din ir-raba' sena ta' ħidma għandna xi pjanijiet fil-pipeline li għalissa minħabba anke raġunijiet ta' ħin ma nixtieqx niżvela ma qiegħed naħseb kif se nipprova nibda ndeffishom. Li żgur li s-sit irrid li nkompli nsaħħu, iżda fuq kollox illi dan il-proġett jibqa' ħaj u fil-ftit tiegħu ikun ta' utilità għal pubbliku sportiv Malti kif ukoll ikompli isostni il-motto illi bih din il-paġna infetħet. Mill-partitarju għal partitarju. Ġġata tajba l-kulħadd u awguri Antonello Sports Vlog għal sen oħra ta' ħidma u fuq kollox għal sen oħra ta' suċċessi.